Minn fejn jiġu l-idejat, mela, onestament, il-verità ħanajt, kultant m'għandix idea, filli nkun jagħt eżempju x'imkien u ġast tiġini idea f'moħħi. Ġeneralment jiena nemmen li tkun idea naqra bla sens. Tkun idea naqra stramba għall-bniedem, għax nemmen li idea stramba ħatmur tajba ħafna, bħal meta konna naħdmu hemmhekk dak il-ħanut tal-bidu tal-burgers kien popolari, kont għamilt hello bl-injection. U kulħadd kienet jajjarni meta għamilt il-hello bl-injection, meta fil-verità suċċess. Dak iż-żmien ħadd mara pancake u jkollha injection biċ-ċokolata ġo fiha. Ħafna nies bdew jgħidu li le miġnun u imma suċċess kienet, ġifieri. Allura trid tagħmel idea dejjem weird, taf kif dejjem xi ħaġa li m'hawnx. Taf kif? Eżempju bħalissa nixtieq niftaħ kunċett darwaqt li naf li ħafna nies ħajjeħduha stramba kontrija ma nixtieq nagħmilha xorta. Mhux issa ovvjament fil-futur, ma nixtieq nagħmel kunċett fejn ikollok restorant inti u ikollok tank fin-nofs tal-ilma baħar maqsum bis-sections u jkun fih il-ħut frisk. U l-klijenti jaqbdu l-ħut tagħhom. Qed tifhem? Hekk xi ħaġa hekk, u mbagħad jiżnu u jsajru quddiemek. U sajru teppanyaki jgħidulu. Tifhem il-Ġapan hemm grilja tkun grilja silver u jsajru quddiemek. U nixtieq nagħmel dak il-kunċett Malta, eżempju jiġu nies bit-tfal jaqbdu l-ħut bil-kopp, jaqbdu l-lobsters, jista' jużaw qasba, jista' jużaw kopp li jridu. Tifhem? U taqbad il-ħut niżinunek ngħidlek dak ħajjiġi hekk u jsajruh quddiemek. Tifhem dak it-tip ta' concept. Ovvjament ħajajruni nies jgħidulek ħuta ħajja u hekk, imma fil-verità l-ħut ħajkun xi darba meta jinqabad, just inti kollok interaction, ikollok action mal-affarijiet. Kunċett li jista' jfalli faċilment għax xi ħaġa differenti ħafna. Imma jiena mbagħad għandi ħaġa jiena nħobb nirriskja, jiena fallejt kemm il-darba, ġifieri kellha ħafna ħwejt fejn fallejt. Imma jien hu peċija, qatt ma jiena għalija fallejt hija ġast kelma. Tifhem jiena falliment daw ukoll state of mind, tifhem? Ħafna nies jgħidlek dak falla, ma għalija mhux fallejt, jien tallimt. U ma rġax nagħmel dik il-ħaġa, tifhem?